Wara li f'Lulju li għadda l-qorti laqet il-mandat ta' inibizzjoni fil-konfront tal-lettur fl-MCAS Peter Gatt, issa l-MCAS sidel li mhux qed taċċetta din id-deċiżjoni. Għandna sitwazzjoni fejn għandna entità pubblika li taqa' taħt il-Ministeru tal-Edukazzjoni illi qiegħda tisfida fera oħra tal-Istat li huwa l-ġudizzjarju. Ex-Armanet News Peter Gatt li f'Ġunju li għadda irċieva ittra mill-istess kulleġġ fejn kien informat li l-impjieg tiegħu fih dan l-MCAS kien qed jiġi terminat. L-MCAS tiddeċidiet llum għal-għada illi jien għandi nitlaq mill-MCAS billi jkun hemm revocation dak tad-detailing tiegħi. Jiena kontestajta dina ftaħt dak li jsejjaħ mandat ta' inibizzjoni illi l-qorti laqatu ġifieri. Però nonostante li l-qorti laqat il-mandat ta' inibizzjoni, l-MCAS qiegħda tisfida lill-qorti. Huwa jkompli jispjega kif din hija sitwazzjoni stramba ħafna fejn ma jistax jifhem kif istituzzjoni edukattiva tal-Istat qed tkompli tisfida l-qrati Maltin. Peter Gatt qal li dan kollu huwa twissija serja kontra l-libertà tal-espressjoni tal-akademiċi. Donna qiegħda ssir biex twissil l-akademiċi biex ma jiftħux ħalqhom fuq numru ta' issues. Palma jiena tkellimt fuq numru ta' issues fuq livell xjentifiku wara kollox. Marija Franca Ranza, Annet News.